Il-kap tal-oppożizzjoni Busuttil uża intervista fuq Radio 101 il-Ħadd filgħodu biex iddefenda l-pożizzjoni tiegħu li ma jagħtix vot ħieles dwar il-liġi ta' żwieġ ugwali. Propju fil-jum fejn kienu diversi deputati nazzjonalisti li rikorrew għal midja indipendenti biex jesprimu n-nuqqas ta' qbil tagħhom dwar il-liġi ta' żwieġ ugwali. Busuttil ikkonferma id-disgwit intern fil-partit Nazzjonalista. Tu nirrepeti, dan huwa suġġett delikat ħafna, jiena nirrispetta u nirrikonoxxi l-fatt li fil-Partit Nazzjonalista hemm min jaħsibha bħali u hemm min ma jaqbilx miegħi. It-tensjoni li ħolqot il-liġi dwar żwieġ indaqs kienet iżjed evidenti meta Busuttil appella għall-għaqda fil-Partit Nazzjonalista mingħajr ma semma l-ismijiet tad-deputati nazzjonalisti li ħarġu fl-apert jikkundannaw id-deċiżjoni tiegħu. Busuttil attakka lura u appella għall-għaqda fih dan il-partit tiegħu. Quddiem xi ħaġa bħal din, irrid iżomm l-għaqda speċjalment fil-grupp parlamentari tiegħu. Intant Busuttil tkellem dwar il-kumitat li waqqaf biex jinvestiga filwaqt li kompla jsib l-iskużi għat-telfa elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. Inserraħ ras kulħadd illi dak l-eżerċizzju għadu għaddej vera illi jidher ċar li kien hemm ħafna każijiet ta' xiri ta' voti.